Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U magħkom. miegħek ukoll. Bħallum 25 sena ilu mietet Madre Teresa. Aħna llum inqimuha bħala Santa Teresa ta' Kalkutta. Nafu ħafna fuq il-ħajja tagħha, ma speċjalment fuq id-dedikazzjoni ta' ħajjitha għall-ifqar fost il-fqar. Għalhekk waqfet ukoll il-Kongregazzjoni tal-Missjonari tal-Karità biex jistgħu jagħmlu dil ħidma li ħirġa mill-imħabba lejn Alla u tesprimi ruħha propju fl-imħabba lejn dawk li huma l-ifqar. Nitolbu l-mulej biex dejjem inkunu ispirati mill-ħajja ta' Santa Teresa ta' Kalkutta u aħna wkoll dejjem infittxu li nagħmlu il-ġid, li nsalvaw il-ħajja kif jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju u speċjalment ukoll li ngħinu l-ifqar fost il-fqar. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixtaq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li sejjaħt lill-Verġini Santa Teresa biex twieġeb għall-imħabba ta' ibnek bil-għaġġ fuq is-salib, b'imħabba tal-għaġeb għall-ifqar fost il-fqar. Għatina bit-talb tagħha li naqdu lil Kristu fħutna li qegħdin ibatu u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, kulħadd sema li hemm iż-żina fostkom u żina li anqas issiba fost il-pagani. Jiġifieri li wieħed ikollu il-mara ta' missieru. U intom titkabbru. U mhux aħjar li bkejtu biex dak li jagħmel dan il-ħażen jitwarrab minn fostkom. Jien ngħid għalija imbiet mill-ġisem imma magħkom bl-Ispirtu. Ġamilt ħaq minn min għamel dan ħalli kieku kont fostkom fl-isem ta' Sidna Ġesu. Meta tiltaqgħu fil-ġemgħa intom u l-Ispirtu tiegħi bil-qawwa ta' Sidna Ġesu itilqu lil dan il-bniedem f'idejn ix-xitan għal qerda ta' ġismu biex ruħu tkun salva f'jum il-mulej. Xejn ma hu sabiħ il-ftaħir tagħkom, ma tafux li ftit ħmira ttella l-aġna kollha? Tnatfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu għaġna ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu Kristu u maqtul. Nagħmlu festa mhux bil-ħmira l-qadima anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobż bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int m'intix Alla li tħobb il-ħażen, il-ħażin ma jsibx postu għandek, ma jifqux il-kburin quddiem għajnejk. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Int teqret min jitkellem bil-gideb, nies qatila u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Ħajjifirħu dawk li jafdaw fik u jitennew għal dejjem. Ħarishom u bik jitennew dawk li jħobbu l-ismek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja.
Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'jum is-sibt Ġesu daħal fis-sinagoga u qed jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu il-leminja nixfa. Il-kittieba l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk ifejjaqx f'jum is-sibt. Ħalli bekk isibu fuq xi xluħ. Iżda wara f'sibijietom u qal lir-raġel li kellu idu nixfa, qum u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U għalilhom Ġesu, ħanistaqsikom ħaġa. X'jiswa nhar ta' sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U xi ħed ħarsa madwaru fuqhom ilkoll u qal lir-raġel mittidek. Hekk għamel dak u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżdu ma xxeru bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom x'se jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni. Issalva ħajja jew teqrida. Dawn huma l-mistoqsijiet li Ġesu għamel il-kittieba l-Fariżej meta kien fis-sinagoga fejn mar jgħallem u kien hemm raġel li kellu idu il-leminija nixfa. Min-naħa kien hemm il-kittieba l-Fariżej li kienu moħħhom f'Ġesu biex jaraw se jagħmel. U min-naħa l-oħra kien hemm Ġesu li qara l-ħsibijiet tagħhom u allura mill-ewwel għamlilhom dawn il-mistoqsijiet bħala challenge. X'jiswa nhar ta' sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U b'dawn il-mistoqsijiet Ġesu ara l-iktar ħaġa essenzjali, dik li hija priorità, illi il-ġid tal-bniedem, il-protezzjoni tal-ħajja tiegħu hemm għandna il-priorità u kull ħaġa liġijiet, regolamenti, anke fil-ħajja tagħna reliġjuża indirizzati lejn dan. U dan li rrid jenfasizza Ġesu. X'jiġi l-ewwel, jekk inti tista' tfejjaq lill-bniedem tfejqu. Jekk tista' tagħmillu l-ġid, tagħmillu l-ġid. Jekk tista' issalvalu ħajtu, issalva. Il-kittieba u l-Fariżej li kienu nies reliġjużi kellhom din il-fissazzjoni fuq ir-regolamenti marbutin ma' jum is-sibt. X'm'għandek x'tagħmel jum is-sibt. Li ġara però kien illi minħabba f'hekk huma tilfu l-iskop ta' jum is-sibt, l-iktar ħaġa essenzjali. Bl-Ingliż hemm espressjoni li toqgħod ħafna għal kif irraġunaw huma. Missing the wood for the trees. Inti tinsa l-iskop l-iktar importanti, dak li hu jiġi l-ewwel minħabba ċerti dettalji u dawn hekk għamlu għax Alla li jqimu f'jum is-sibt, Alla li għalih hemm jum is-sibt u Alla tal-ħajjin, Alla li joss il-ħajja, Alla li jrid il-fejqan tal-bniedem, li jridlu il-ġid. Ara Ġesu fil-ħajja l-ministeru tiegħu dejjem kien immexxi minn dal-kliem li qalu jagħmel il-ġid u jfittex li jsalva l-ħajja. Nafu li fittex dejjem li jagħmel il-ġid, pereżempju bil-fejqan. Ġesu kien ifejjaq lill-bniedem fiżikament imma anke fejqan minn ġewwa. U fejqan ukoll fir-relazzjoni tal-bniedem ma' Alla u mal-oħrajn.
U dejjem ifittex illi jsalva il-ħajja u li jagħti l-ħajja lill-bniedem. U dan hu ta' talima għalina, messaġġ importanti għall-ħajja tagħna. Jekk nieħdu dal-kliem ta' Ġesu bħala kriterju biex imexxina fil-ħajja tagħna, ġaħna ħafna li nagħmlu l-ġid u mhux id-deni l-ewwel nett. Hu bil-kelma tagħna pereżempju, kelma tista' tagħmel ħafna ħsara, anke kelma waħda. U kelma waħda tista' tagħmel ħafna ġid. U jekk ikollna f'moħħna aħna li meta nitkellmu, meta anki mod kif inġibu ruħna mal-oħrajn, nagħmlu l-ġid u li ngħinu lil minu fil-bżonn, għandna l-eżempju sabiħ illum ta' Madre Teresa, kien ħarsu leha, eżempju mill-isbaħ festa li qed nagħmlu llum lilha. Hemmhekk niskopru kemm hija sabiħa l-ħajja. Papa Franġisku għandu kelma li jgħid fil-eżortazzjoni tiegħu apostolika fuq il-ferħ tal-Evanġelju. Jekk jiena jirnexxieli illi nejn imqar persuna waħda tgħix aħjar, dan diġà biżżejjed biex jiġġustifika d-don ta' ħajti. Kemm sabiħa. Kemm tgħinna biex f'ħajjitna nfittxu li nagħmlu l-ġid mhux id-deni. Imbagħad ukoll importanti ħafna li Ġesu is-salva ħajja mhux teqrida. U aħna nafu kemm importanti għalina li nożżu l-ħajja. U dan li qal Ġesu jibda mill-bidunet, mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha, fejn hemm ukoll hemmhekk l-għażla issalva l-ħajja mhux teqrida. U tkompli f'kull waqt tal-ħajja sat-tmiem naturali. Kemm hu sabiħ meta aħna jkollna tassew din l-għoża tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn li tmexxina dejjem f'kull mument ta' ħajjitna. Jew nitolbu l-Mulej llum, nitolbuh biex aħna bl-għajnuna tiegħu nagħmlu l-ġid u mhux id-deni, infittxu li nożżu u nsalvaw il-ħajja u mhux neqrduha. Nresqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla llum fit-tifkira ta' Santa Teresa ta' Kalkutta. Nitolbuk Mulej biex tgħin lill-Knisja tiegħek tkompli twassal l-Evanġelju u speċjalment ukoll biex taħdem fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Kalkutta mal-ifqar fost il-fqar. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għall-Kongregazzjoni tal-Missjoneri tal-Karità biex tkompli tkun ispirata mill-eżempju ta' Santa Teresa ta' Kalkutta u taqdi il-missjoni li għandha b'ħafna ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li din ibatu minħabba mart, faqar, abbandun, inġustizzji, diskriminazzjoni u preġudizzi, iftħinna widejna qalbna għall-għajta tagħhom biex aħna naslu ħanejnuhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda li għandna fid-djar tagħna fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu speċjalment ukoll għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira minħabba l-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna fuq il-kelma tiegħek stess illum fl-Evanġelju dejjem infittxu li insalvaw il-ħajja u mhux neqirduha. Għalhekk nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum
Bl-interċessjoni ta' Santa Teresa ta' Kalkutta jina biex ikonna dejjem qalb mimlija mħabba u ġenerożità bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dan is-servizzum li qed nofrulek miġburin fit-tifkira ta' Santa Teresa u bis-sagrifiċċju ta' ibnek ibdilna f'post l-imħeġġa tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-santna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal-providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha int terġa' sejjaħ il-bniedem għal-qdusija li fiha sawartu fil-bidu u ddowqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u mal-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Teresa ta' Kalkutta l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum, atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Tmajtna missier bil-ħobs tal-ħajja. Għameli fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Kalkutta nġorru fil-ġisem tagħna li jmut il-passjoni ta' Ġesu Kristu u nfittxu li naqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fit-tifkira illum ta' Santa Teresa ta' Kalkutta nitolbu għall-missjoneri tal-karità biex ikomplu jaqdu b'ġenerożità b'ħafna mħabba l-missjoni tagħhom u lilna kunu għalina ta' eżempju kif ngħinu lill-ifqar fost il-fqar. Fl-isem tal-missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna smat talb tagħna għejna waqaf magħna, glorja lill-missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan amen.
Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawijiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawijiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ
Meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħnix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, birkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, birkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna minna tal-infern, hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġer, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-immektin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġi, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġin kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna ta' kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħin u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirni, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. Santa Teresa ta' Calcutta. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakolata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.